Nar il-ħadd 11 ta' Deċembru l-pubbliku se jkun jista' jżur swal li qatt qabel ma kienu aċċessibbli għalih fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta. Din se tkun esperjenza ta' darba biex il-pubbliku jara xogħlijiet li għaddejjin. Fażijiet minn dan il-proġett se jibdew jinfetħu fl-ewwel nofs tas-sena d-dieħla, fil-waqt li l-proġett mistenni jkun lest kollu kemm hu sas-sena 2025. F'konferenza tal-aħbarijiet ħabbar li fost l-ispazji miftuħa f'din l-Open Day se jkun hemm iswali statali li ġew irrestawrati riċentement. Il-bejt u l-ispazji li servu wkoll bħala l-uffiċini tal-President ta' Malta. Dan il-proġett se jiswa madwar 30 miljun euro, 10 miljun euro minnhom ikkofinanzjati mill-Unjoni Ewropea. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li din se tkun l-aħħar opportunità biex il-pubbliku jara x-xogħlijiet li għaddejjin fil-palazz qabel dan jerġa' jinfetaħ bil-mod normali tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega li permezz tal-Fondi Ewropej qed jitwettaq proġett ieħor illi se jagħti lill-palazz il-ġieħ illi jistħoqlu. Iż-żjarat se jsiru kull sija bejn id-disa' nofs ta' filgħodu u l-erba' nofs ta' wara nofsinhar. Id-dħul se jkun b'xejn iżda donazzjonijiet għall-Malta Community Chest Fund jiġu apprezzati.